tiftakar li l-edewa tiegħek imma qatt tinsa x'isimhom. Sandra, hemm xi ħaġa li jinqatmetlek. U vera għandi bżonn nitkellem ma' xi ħadd fuqha. Għajdli. Għax Sera. Sera mhix it-tifla ta' John. Xiex? Mela ta' mini? Ta' Karl. Carlos. Ma tgħidli xejn. Xi trid ngħidlek? Laqas nafsa naqbad ngħidlek li. Jienu Karl kon. Stajtu żommu xi ħaġa bħal din mistoħbija mingħand kulħadd ta' dan iż-żmien kollu. Ja x'ridni nagħmel għajt. Ilma dofli. Kif stajt għajt? Kif stajt tagħmel dawn is-snin kollha tilaba li inti kontenta u għaddejja minn dan kollu? Ma nafx, imma meta ma titkellimx mill-ewwel fuq il-problemi ma' xi ħadd, ma' kull ġurnata li tgħaddi issibu aktar diffiċli. U jien hekk ġrali. X'sa tagħmel issa? Ma nafx. Lil John sa tgħidlu? Stenna. U Karl jaf. Iva jaf. Meta sar jaf? Ilu jaf mill-ewwel ġurnata. Jiddispjaċini li ma ftaħx qalbek miegħi mal-ewwel. Kieku b'xi mod jew ieħor konna nevitaw dan kollu. Kieku x'kien ikun il-parir tiegħek, kieku qedlek mill-ewwel. Konna lek kieku ma tħobbux itilqu. Nisek għamiltek qabel ma żewwiġtu. So too late hux. Le Lin, qatt mu too late. Qatt. Taf x'inhi l-ar sensazzjoni li qed inħoss bħalissa? Komplejt imweġġa' lin-nies. U xorta ma solvejt xejn. Weġġajt lil John, lil Jacob, lil Sera. U issa Karl qiegħed ma' xi ħadd ieħor li għamilt kollu għal xejn. Naf li bħalissa tara kollox ikraħ li. Naf li bħalissa taħseb li m'hemmx soluzzjoni għal xejn. Ma jiena naħseb li kif jgħaddi ftit żmien is-soluzzjoni ħassibha waħdek. Ma naħsibx Sand. Għax kull soluzzjoni li ħsibt fija mi soluzzjoni xejn. Għati ftit ċans Lin. Mhux aħjar iċċempel il-John. Xejn ma joqgħodx jinkwita aktar fuqek dak. U issa nara. Isma' minni Lin, għall-inqas ċempel it-tfal. Jekk sa tibqa' sejra hekk, mhux sa jaffru ilek qatt. Sa jkolli mmur Lin. Inti sa tagħmel issa? Mhux trini nagħmel, mhux nibqgħu. M'għandek xafejn toqgħod hawn.
Trid tiġi toqgħod għandi. Mbagħad naraw tini ċans sant. U bħalissa ma nistiqx niltaqa' ma' Xavier. Taf kif huma John u Xavier flimkien. Taf kemm inħobbok jiena lin. Anka jiena. Imma qabel ma nitlaq rridek twedni xi ħaġa. Nista' nissupponi ġini. Ma tiġ aktar segreti bejnietna hux. Eżatt. Ħanħallik. ċempilli, għajdli xi tkun sa tagħmel. Okay. Oh, Brenda. Inta okej? Qed tibki? Le, minix. ċoj, għandi għajnija ver t-demma u palissa, naħseb ġeħx infection. Żgur. Żgur ma ġralek xej. Iva, skur. Itwal. Le, mhux ħandu, max għandi privat illum. X'ġara mela kellek bżonn xi ħaġa? Jien smajt li Lina tilqet li raġel tagħha, mhux vera. Iva, qalbi, ekku. Ismani, Chris, jien naf li oġbok Karl u ma rridekx taqta' qalbek malajr. Tinkwetax, minix se naqta' qalbi. Tajjeb, hekk irrid nisma' jien. Lina kellha ċans turuħ li tħobbu, kieku vera kienet tħobbu kieku ilha telqet ir-raġel tagħha. U int fejn tafhom dawn l-affarijiet għajt. Possibbli għadek m'għandunajx kemm marqa il-ħitan ta' dawn il-flats? Plus, Karl joqgħod iżatt taħti, ġifieri kull ma jgħid jien nisimgħu mix-xaft. Ġifieri rrid noqgħodlek attenta jien, Ġiftit, Iva. L-aħħar darba smajtu jgħidlek li jien kelli raġun, fl-aħħar ammettija. Kelli għabtit ninżel għalih dak il-ħin u ngħidlu m'għandekx ħaġla ta' tinduna li għandi raġun. Imma x'fik intajt? Jien ġejt biex inkellmek biex inkun ċerta li mhux ħaċċedi l-armi. Karli xraqlu xi ħadd bħalek mhux bħallina. Insomma, ħammur, bye. Bye. Bidħa, illum naħseb Karl ħajġi vera mkisser mix-xogħol li kont minnek insajrlu xi ħaġa li jħobb. Taf x'inhi l-ikla favorita tiegħu? Le ta' Imqarrun il-forn. Bye. Meta sa nitkellmu allura? Ejja nippruvaw insibu ħin u data l-inqas. Please, John, please. Issa, meta jkolli ħin u moħħ, u mbagħad inċempillek. Mhux taf xejn telqitek Lina. U li kellha tkun taf x'għandi ngħidilha jien kieku telqitek qabel. Jekk ma tkellimnix, jien ħanejdilha. Tinsinma li għet nixieħux? Le, minix. Ħamux. Skużaj. Sorry, kont alienata. Idħol Mr. Dezira, poġġi. Bye. Hello. Sera.
X'ġej tagħmel hawn? Il-papa ġabna mwar l-iskola biex ma għadux fiħna d-dar. Lura ġejt nara lilek. Vera? Meta se nerġgħu mmur nistgħu. Ma nafx kemm nistgħu mmorru bħalissa. Vera mħabtin Sera. Trid ngħid lill-papa jien jekk ngħidu jien itik ġurnata żgur. Le, ħjar le pupa. Ma meta jkolli naqa' ċans nieħdok jien żgur, okej? Għamil li promess. Sera, il-mama okej. Għax il-papa qisu nkutat fuq. Ma nafx kif inhi. Qabdet u telqet u ħadd ma jaffejni. Hu aħjar ta' Aħjar għaliex? għax dejjem qabda miegħi. Il-Jacob vera tħobbu, imma li vera ma tħobbnix. Għalfej qed titkellemek fuq il-mama għajt. Mhux instaqsejtni. Jekk nerġa' nisimgħek titkellemek fuq il-mama, mhux se nħoddok tistad. Il-verità tnejt dak kollox. Ammok tħobbok Sera. Tħobbok ħafna. Int fejn taf li tħobbni. Għax naf. Kieku tħobbni kieku telqed darbtejn mid-dar u ħallitni waħdi. Inti mamma saqsejt għalfejn telqet. Kif trid ninsaqsija jekk telqet? Sera, il-mama ma telqitx lilek. Imma telqet il-papa. Kieku telqet lill-papa, kieku li ħaditni magħha. Li ħallitni warajja wkoll. Naf l-rabja ta' Sera. Ma jiġri x'jiġri, il-mama dejjem se tibqa' l-mama tiegħek. Sfortunatament iva. Il-papa vera jħobbni. Il-mama sabet il-xaħat ieħor u biex tkun miegħu telqitna. Il-papa le. Il-papa baqa' magħna. Il-papa mhux se jasal jagħmel hekk. Sera, l-affarijiet bejn ammok u missierek ma tistax tkun taf kif huma għanini. Jekk jiġġieldu, intkom ma tkunx taqsmu fil-ġlieda. U ma tkom iżommu ma' ħadd. Jien mal-papa nżomm. Sera, il-papa jridek. Hawn Jacob. All right, Karl. Eja, Sera, itla. Kont qed nitkellem ma' Karl, issa niġi. Le, trid tiġi issa. Lallu kemm intfitt. Aħjar tmur Sera. Bye, Karl. Jacob. Jekk nerġa' nisimgħek titkellemek fuq il-mama ħażin ħajkun għalik. Jien ma kontx qed nitkellem kontra l-mama. Smajtek, okej? Jien nagħmel li rrid Jacob. Ara x'ħanajdlek Sera. Jekk tarġa' titkellemek ħanejt il-papa. U tgħidx kemm jirrabja miegħek. U jekk ma toqgħodx attenta ngħid il-Karl li tiffansjaħ ukoll. Ara bissi fettilek. Mela laqlu. Tkomplix tparla fil-fajt. Nobodok Jacob, vera nobodok. Karl. Hej, jidħol. Kif mort ix-xogħol illum għajt? All right? Ma tantx ħanejlek. Hemm kont imma moħħi ma kienx hemm. U bħalissa vera għandi bżonn inkun moħħi hemm għax John qed jafda ħafna fuqi. Mela, s'issa ħadd ma jaf għal min telqet? Le, ħadd ma jaf. Ma nispera li jibqgħu hekk l-affarijiet ħanejlek. Għax jekk le, ma nafx kif se naqbad naffaċċjah lil John. U Lina, jaqgħu kont qed tipprova ċemblilha. Mhix qed tirrispondini, Chris. U John qalli li ilu jumej jipprova jaqbadha. Ma jitkellem lil ħadd. Da kollu t-tort tiegħi. Inutli li se toqgħod waħal fik innifsek. Naf, imma. Ma jinfej kont naf li sedet il-qu żgur di darba.
Taf kemm ilha tgħid li ħadet ilqu? 15-il sena. U issa tal-qitu. Eżatt. U issa inti qed tiddispjaċik li issa li tal-qitu ma tistax tkun magħha għax qiegħed miegħi. Għax vera. Le, għalfejn qed tgħid hekk, Chris. Għax jinek naħseb li qed tħossok. Mela qed taħseb ħażin. Karl, jiena ma nixtieqekx tkun miegħi għax laqtajtni l-kelma. Jiena nixtieqek tkun miegħi meta tissetilja dis-sitwazzjoni malina. Id-deċiżjoni ħadta u ġajetlek. Jien dispjaċini ma naħseb li stennejt biżżejjed. U tid-darba rid nimxi b'qalbi. Imma inti żgur li qed timxi b'qalbek mhux b'moħħok bħalissa. Chris, jien naf xi tinħoss. Tipprovax tħawadni għax m'għandix bżonn għajnuna bħalissa. Intaf. Eżatt. Jien naf. U ħadd ma jafdaqsi fil-fatt. Li xtaqt ngħidlek hu li bħalissa mu qed nistenna xejn minn għandek. Inti taf kif inħossni fuqek. Ma rridx naġlek. Irridek tħossok komdu f'dak kollu li ħad tagħmel. X'futur jista' jkun nejna u int? Jekk mal-ewwel problema li tinqala' xi ħadd minna jitħawwad. Għall-aħħar darba se ngħidlek. Jien naf x'inħoss għalik. Jien inħobbok, Chris. Int qatt ma stennejt xejn minn għandi. Kemm li nafek dejjem kont lesta biex tismani u tgħinni. L-istorja tiegħek qsamta miegħi. Ftajtni b'dak li huwa importanti f'ħajtek. Ma rridx nitlef li xi ħadd bħalek. Thank you. No. Thank you lilek. Issa nista' ngħidlek x'għamilt biex nagħmel ċert li ma titlaqni qatt. Jien naf. Sajjart li kell favorit tiegħek. Tgħidlix, sejjart li l-mqarrun? Jekk tibqa' sejrek ħanejdlek żgur mhux se nitilqek qatt. Tajjeb. Isma', x'ħanamlu? Se nitla' nġib l-affarijiet minn fuq jew se nitilgħu niklu għandi? Jekk ma jimpurtax nippreferi nitla' għandek, x'taħseb? Tajjeb għalija. Tieni ċans nuħu xawer? Tajjeb ħafna lija, dum kemm trid. Yes? Naħseb li għandi żbar fl-indirizza. Skuża ruħi jekk forsi tal-liftek. Tinkwitax, ma importax. Sorry, mhux biex nindaħal. Mek tgħidli min qed fittex, forsi nkun nisa ngħinek jien. Iva, naf, qed tinfittex lill-Kristjan. Il-Kristjan? Kristjan Fortort, fin-number 4. All right, thank you very much. Skużani, taħħa waqfek. Għaxin battu għatlek fej toqgħod, u ma saqsejtik x'minet. Jien? Fabian. Pleased to meet you. Hi, Fabian. Jina Karl. Għalissa jkun tiġi Kristjan? Mhux eżatt. Jien ir-raġel tagħha.